Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Quddiem folla sabiħa fil-Fgura, il-Prim Ministru Robert Abela tkellem kif din il-ġimgħa fil-Kabinett tal-Ministri komplow id-diskussjonijiet għal aktar inizjattivi maħsuba biex jgħinu lin-nies quddiem l-isfida tal-għoli tal-ħajja. Iva, u nista' naqsam din l-aħbar magħkom illum flimkien mal-għajnuniet li qegħdin nagħtu fl-enerġija se nkomplu noħolqu aktar inizjattivi biex ngħinu lin-nies kontra l-isfida tal-inflazzjoni. Dr. Abela qal li fil-laqat li jkollu man-nies dan huwa itħassib ewlieni li jaqsmu miegħu. Hawnhekk il-Prim Ministru qal li filwaqt l-inflazzjoni għal ħafna oġġetti nieżla, il-prezzijiet tal-ikel donhom eċċezzjoni. Issa hemmhekk ukoll kellna għażla. Saqsejna għal min saqsejna esperti, tħadditna, ma minn tħadditna kulħadd qalilna dak huwa s-suq liberu ma tistgħu tagħmlu xejn. U kieku kellek taqbad il-ktib tal-liġi, ir-realtà vera, dak huwa suq liberu u l-gvern ma jistax jindaħal fih u ma jista' jagħmel xejn. Però laqtajna u laqqas se naqtaw qalbna quddiem realtà tan-nies. Dr. Abela sostna li gvern Laburista qatt mhu se jħaddan il-politika ta' awsterità iżda se jibqa' għaddej bil-politika ta' stabilità. U huwa għal dak il-għan li se nkunu qed niffukaw il-ħidma tagħna fil-jiem illi ġejjin. Stajna għadna kif qal ħadd ieħor ma tista' tagħmel xejn. Aħna maħniex dak il-gvern li aħna insensittivi għar-realtajiet tan-nies. U meta tkun temmen li trid ittejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies, tittamel dak kollu li huwa possibbli biex dawk ir-realtajiet tindirizzu. Al kontrarju, il-Prim Ministru sostna kif l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qatt ma tiġġieled il-ġlied tan-nies u minflok tinfex fil-bsatem fir-roti. Min jaf x'reżistenzi ġejjin. U se jgħidulkom mhux sew dak li qed jagħmel il-gvern. Tafu għaliex imma għaliex huma distakkati mill-poplu. Dawn qatt ma jiġġieldu l-ġlieda tagħkom, qatt ma jiġġieldu l-ġlieda tal-poplu. Moħħhom biex jipproteġu l-interessi ta' ħadd ieħor. Magħna tafu fejn qegħdin u tafu li aħna se niġġieldu l-ġlieda tagħkom għalikom. Dr. Abela tenna li l-gvern min-naħa l-oħra iħoss il-pols tal-poplu. Aħna maħna qatt se naqtaw qalbna quddiem kwalunkwe bsaten fir-roti li se jagħmlulna. Aħna smajna il-karba tagħkom u maħnis se nieqfu naħdmu sakemm tieħdu dak li ħaqkom. Fil-Fgura, il-Prim Ministru Robert Abela tenna dan il-messaġġ importanti. Imma biex nibqgħu nkunu l-gvern tan-nies għandna bżonn lilkom il-koll warajna, lilkom il-koll warajna, kull wieħed u waħda minnkom. Issa huwa żmien illi terġgħu turu f'liema direzzjoni tridu nieħdu lil pajjiżna, dik li jibqa' miex il-qudiem jew li neħduh lura.